Il-povertà spiritwali hija evidenti fis-soċjetà tal-lum. In-nuqqas tal-preżenza tAlla f'ħajjitna bidlitna tant li l-poplu sar wieħed li ma jarax fil-bogħod. Hekk qal l-Isqof Tgħawdex Mario Grech fittra pastorali maħruġa fis-sigħat li għaddew. Jgħid li r-riżultat t'univers mingħajr Alla huwa poplu fqir spiritwalment. Monsinjur Grech qal ukoll li din in-nixfa saħansitra tinħass fil-Knisja. Huwa elenka qatt ta' raġunijiet għaliex Alla m'għadux jingħata priorità, fosthom Kristjani li ħallew lilhom infushom jinġarru mal-kurrent, oħrajn li ma baqgħux Kristjani għaliex bidlu reliġjon jew għax tilfu l-fidi tagħhom għal Mario Grech. Fl-istess sitra pastorali l-Isqof Tgħawdex ħabbar li se jinfetaħ monasteru ġdid tas-Sorijiet. Huwa awgura li d-daqq tal-qniepen ta' dan il-monasteru jerġa' jqajjem l-ispiritwalità tagħna fost il-komunitajiet u l-familji Għawċin.